Il-Gvern ta' Malta iffirma ftehim mal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa bil-għan li jinħoloq pjan nazzjonali u holistiku li ser ikun qiegħed isaħħaħ u fl-istess waqt jiżviluppa s-saħħa mentali. Dan ħabbru l-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn fejn spjega kif il-Gvern qiegħed jaħdem mal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa flimkien ma' Barts sabiex bl-għajnuna teknika tagħhom tkun tista' tiġi indirizzata din l-epidemija. Mama News, id-Deputat Prim Ministru Fearn fisser dan il-ftehim bħala wieħed li ser ipoġġi lil Malta fil-mappa dinjija kif ukoll li ser joffri sistema ta' saħħa mentali aħjar, tant li ser jiżdiedu aktar servizzi fil-kura fil-komunità. Aħna qegħdin naħdmu mhux biss fl-immedjat, ġifieri li rridu nirranġaw Monte Carmeli u rridu nkomplu nżidu l-professjonisti f'dan l-qasam, imma għal 10 snin sħaħ, ġifieri nippjanaw fit-tul. U nafu li matul is-snin is-servizzi tas-saħħa ħajnbidlu, ħajkun hemm titjib, ħajkun hemm anke l-mod kif nagħtu s-servizz tas-saħħa, pereżempju fil-qasam mentali, ħanagħtu aktar servizzi fil-komunità milli fl-isptarijiet. Il-Ministru Fearn spjega kif bħalissa il-Gvern qiegħed jaħdem sabiex jindirizza din ir-realtà li ħakmet lin-nies mill-Ewropa kollha permezz ta' bini ta' sptar mentali ġdid fl-Isptar Mater Dei, xogħol ta' tisbieħ fl-Isptar Monte Carmeli, kif ukoll firxa aktar wiesa ta' servizzi tas-saħħa mentali sabiex kemm jista' jkun igawdi minnu l-pubbliku. Apart il-Pjan Nazzjonali dwar is-saħħa mentali, l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa għażlet lil Malta sabiex tospita t-tieni ċentru kollaborattiv għal professjonisti tas-saħħa u r-riċerka. Liema inizjattiva ser tiġi fdata lill-Università ta' Malta sabiex bekk tkun tista' tħarreġ lil kull minnu intis fil-qasam tal-farmaceutika u terapeutika sabiex japprattika b'tali mod li jagħmel sens għal kull min jipprattika l-mediċina. B'reazzjoni għal dan, ir-Rettur tal-Università ta' Malta, Alfred Vella, fisser din il-fiduċja mingħand l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa bħala waħda li qed tagħti ċertifikat ta' eċċellenza għal Malta f'dak kollu li għandu x'jaqsam fis-settur tas-saħħa. Dan hekk kif l-istess għaqda għarfet il-potenzjal li għandu x'joffri pajjiżna sabiex bekk ħareġ studenti u professjonisti minn madwar id-dinja f'dak kollu li għandu x'jaqsam ma' dan is-settur tant importanti għal saħħet il-bniedem.